ir-rokna hija miġjuba mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Il-gawgaw. Meta kont żgħir, għad beżżawk bil-gawgaw. Fl-antik l-tfal kienu jbeżżawhom b'ħafna mostri mistħajla. Fosthom kien hemm il-belliegħa li kienu jgħidu tgħix fil-bir u tibla l-tfal li jixirfu rashom fil-bir. U l-gawgaw li skont is-superstizzjoni kien waħx jew ħares li lejlet il-Milied jgħaddi jiġġerra u jgħajjad fit-toroq. Kienu jemmnu li t-tfal li jitwieldu nhar lejlet il-Milied talli twildu dakinhar seta' jagħtihom ħmar il-lejl, joħorġu barra u jsiru gawgaw, mostru li ħadd ma kien jaf eżatt x'sura kellu. Biex jipproteġu lil dawn it-tfal, x'kienu jagħmlu? Kienu jżommuhom imqajmin f'nofs il-lejl. Biex żgur ma jorqdux u jsiru gawgaw, kienu jagħtuhom biċċa xogħol biex jedew, fosthom li jgħoddu t-toqob ta' xi għarbiel. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu the Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.